Hello. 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 Bonġu, ti. All right. All right. Dak laqwa. Realtà ġdida għal dawk kollha li għandhom xi qarib f'xi dar tal-anzjani hija li jitkellmu magħhom permezz ta' Skype. Fost dawn hemm Marion Portelli li qaltilna kif ġimgħa ilu marret iżżur lil tzijietha Francesca De Bono ta' 86 sena bħas-soltu f'San Vincenz de Paul iżda kkawża tal-iżviluppi fl-imxija tal-coronavirus kienet taf li dik kienet se tkun l-aħħar żjara għal xi żmien. Kellimta il-ħamis mhux il-bieraħ tal-ġimgħa l-oħra, filgħodu ħadtilha l-affarijiet qedtilha biex issa kien qala xi ħaġa ma toqgħodx tistennini, ħadtilha supplies ta' pasti u ikel u ċikkolata li tħobb kollox is-soltu, qedtilha għandek għal 2 months għax b'sartu li saddum dil-biċċa xogħol. U flaxija smajna li ma nistgħux immorru iżjed. U kienet ippreparata tzija. Spjegat li grazzi għat-teknoloġija tista' sserraħ rasa li xorta qed tkellem u tara lil tzijietha. Għalija ma taranix. Immissa llum ġiddi l-opportunità tal-Skype u ħadd pjaċir li jirraħatni u jiena rajta. U serraħt iżjed rasi naf li hemm jieħdu ħsiebhom ħafna, ġifieri moħħi kwiet, aħjar minna xi ssib kollox lest. U għeda kontent immax mill-li rajta ħadd pjaċir nara titħaq. Marion irringrazzjat lil ħaddiema kollha ta' San Vincenz de Paul li qed jagħmluha possibbli sabiex ir-residenti jikkomunikaw ma' qrabathom. It-tobba hemmhekk mill-ewwel kif ikollha xi ħaġa narhom ġejjin minn dejjem jiġifieri għal daqshekk żgur moħħi kwiet u l-endew u kulħadd jieħu ħsiebhom. Min-naħa tagħha Marion spjegat li s-sitwazzjoni tal-coronavirus ġielet lilha u lil żewġha sabiex jibqgħu ġewwa. Saħqet li qabel ma laqet lil kru ta' One News f'dara kienet ilha l fuq minn ġimgħa ma tirċievi xi mistieden. Intant qabel tlaqna Marion selmet lil tzijietha sabiex tħalliha tkompli bil-ġurnata tagħha. Sar il-ħin aħna biex nitilqu taħi. Ciao. Ciao. Inħabbok u ħsieb da tiegħek innifsek. U għabdu jom ħalli għaddilek. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.